Il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura triq l-aħħar ħbit mit-toroq magħrufa aħjar bħala T-triq Taċ-Ċawsli b'nefqa ta' madwar 4 miljun euro. Din it-triq twila madwar kilometru li tgħaqqad liż-Żejtun ma' Ħaż-Żabbar inbniet mill-qiegħ fi żmien sena u tinkludi wkoll korsija għar-roti u passaġġ pavimentat għall-mixi. Dawn jinfirdu biss mill-korsiji tal-karozzi b'ringila siġar Taċ-Ċawsli u korsija għar-roti separata u elevata. Fl-istess ħin, infrastruttura Malta ħasbet għall-installazzjoni ta' sistema ta' 3 kilometri ta' pajpijiet ġodda għas-servizzi tal-ilma u tat-telekomunikazzjoni, kif ukoll kattusi ġodda għad-drenaġġ. Fl-inawgurazzjoni ta' triq il-Prim Ministru Muscat qal li dan il-proġett se jkun mudell ta' kif il-Gvern se jmexxi l-wegħda elettorali ewlenija tiegħu għall-bini mill-ġdid tat-toroq kollha ta' Malta fi żmien 7 snin b'investiment ta' 700 miljun euro. Il-Ministru għat-Trasport jinburġ iddeskriva tlestija ta' dan il-proġett bħala kisba oħra mill-ħidma ma taqta' xejn ta' dan il-Gvern. Fakkar li triq Taċ-Ċawsli kienet ilha għal snin fi stat diżastruż u perikolus għas-sewwieqa. U kundanna emil irresponsabbli ta' persuni illi serqu xi siġar Taċ-Ċawsli li kienu għadhom kif tħawlu. Fil-preżenza wkoll ta' diversi sindki tarħula differenti, il-Ministru Elena Dalli esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan il-proġett li tul in-nofs seklu ta' Gvern nazzjonalista tħalliet tiddeterjora. Qalet li dan il-proġett jingħaqad mal-proġett tal-fost ta' Ħaż-Żabbar li se jagħti nifs ġdid lir-residenti ta' din il-lokalità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.